Ġiet inawgurata uffiċjalment il-pjazza l-ġdida ta' Buġibba wara proġett estensiv ta' riġenerazzjoni illi biddel kompletament il-qalba ta' din iż-żona turistika. Ix-xogħlijiet twettqu mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu flimkien ma' Infrastructure Malta u kien jinkludi xogħlijiet estensivi fil-pjazza, fit-toroq tal-madwar u fil-promenad. Ix-xogħlijiet li damu għaddejjin madwar sena u 3 xhur inkludew ukoll tibdil u tisħiħ fis-servizzi kollha taħt l-art, fosthom dawk marbuta mal-ilma, id-drenaġġ, l-elettriku u t-telekomunikazzjoni. Parti dawn is-servizzi tqiegħdu f'mina apposta ta' 350 metru taħt il-pjazza sabiex fil-futur il-manutenzjoni jew tiswiet ikunu jistgħu jsiru mingħajr ma terġa' tinqala' triq. Fil-proġett ġiet installata wkoll sistema ġdida għal ġbir tal-ilma tax-xita permezz ta' katusi li waslu għal ġibjun taħt l-art. Dan-ilma se jintuża tisqija tas-siġar u l-pjanti fil-pjazza filwaqt li għaddem il-proċess ta' tisfija sabiex jitnaqqas l-impatt ambjentali. Saru wkoll sistemi ġodda tad-dawl ta' tisqija u funtana ġdida. Xogħol importanti ieħor kien il-bini mill-ġdid tal-promenad fuq sisien u kolonni strutturali ġodda. L-ispazju ġie mgħammar b'aktar siġar, pjanti, bankijiet u strutturi ta' ken fost oħrajn. Il-kuntrattur se jibqa' responsabbli mill-manutenzjoni għal 5 snin oħra sabiex ikun assigurati li dan l-investiment jibqa' sostenibbli u ta' kwalità għolja. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu jinborġ għalli dan huwa wieħed mill-akbar investimenti li saru f'dan iż-żona sa mill-1998 u sostna li l-proġett ser ikompli jtejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' residenti u l-esperjenza turistika. Il-Ministru għall-Infrastruttura Chris Bonnet spjega kif il-proġett huwa marbut mal-pjan Malta in Motion u semma kif is-servizz tal-fast ferry bejn Buġibba ta' Sliema u Għawdex diġà ġar aktar minn 5,000 passiġġier fl-ewwel 3 ġimgħat mindu beda jitħaddem is-servizz.